Madonna, Hi, pleased to meet you. kem jien happy qed nara, kemm nixxiebku jiena u intux vera. Ejwa, vera, għandek xuftek palti, jara. Inta biltom iż-żejżiet ukoll bħali. Rita, naturoli. Eyelashes? Eyelashes, ejwa, hej. Għanna l-eyelashes. Jien kollox mamula, anka l-paċoċċu għamilt jien. Iwa, importa. Għax kien vera rqi u baċċaċtu. U għaj, ma importa. Serjeta! Sinjuri, maħna fl-studio għanna lil-Ilenja. Yes! All right, bomba jena, għaddejna u l-ġenni u barra. Ilenja, rajtom l-episodji sissa. Le, għadna għasrajċe, jemma kull ma rajt naqra fuq l-internet. Fuq. Fuq rajt. Is-sitt tlaqt bħala l-iktar waħda favorita man-nies, kulħadd iħobbok u jgħid kemm għandek karattru sabiħ. Taf di tafa? Efem, mill-ġol villa kont il-favorita, imma mbaxx ħriġtu kol tipo għalu li ħafna affarijiet żbieħ. Imbagħad imma kien hemm punt li daret tikkazajra l-biċċa. Eħe. Għandek idea fejn taħseb li daret ruħi. Mhux meta kena biċċa minn wara ta' Rakel. Jisek daret ftit. Daret naqa. Għala taħseb. Jien naf dak il-ħin għat dax daħallu fil-kantunieri ta' moħħu dal-bniedem. U għaxinti kultant għaddi kommentu, għab ma tobsu li għet jisimak kullħat. U inta xokalenja. Isma, il-parti tal-Love Island ma minn sejra? Ma l-Islanders kollha ħin. Anka ma kjon? Mela. Dak sejra, ma jidaħlu il-klabs. Nispera li għaddu, Jien najdlek ma jaddi, kemm li tikollok żmien, ta' 7 jietlu. Iwej, għafejja. Isma, min taħseb li l-iktar close? Inti u Kion jew Clinton u Tambrika? Tambrika di. Jisema insomma. Ifem, jina u Kion inna hemmhekk mill-bidu, ġifieri close u. Connect. Issa li inti Kion edin connected. Kemm taħseb li hemm ċas li din ir-relazzjoni tagħkom tirnexxi? Għandu ġurnata b'ġurnata, hi. Ifimni, jistax qabel ġurnata, ġifieri bil-fors hekk titgħamel. We go with the flow, baby. Issa dal-Love Island pruħi. L-oħra. Imma x'li għandek bih li peress li l-relazzjoni rajnija u mexnija magħhom, inħossu li kważi għandna nindaħlulek x'tagħmel hi. X'inhu mal-pariri l-kummenti li qalulek biex tagħmel in-nies rigward ir-relazzjoni tiegħek ma' Kion sa Veru, x'qed jgħidulek? Sissa, ifem, qasta tikkas tal-kommenti. Imma tittati, l-inna, tittajdinna. Imma fl-aħħar mill-aħħar, tittara inti xi tħoss inti, u tfollow xi tħoss int, mhux jgħidulek in-nies. Għarret, darit inna maħħadi, Domik. Mela, darba minnom minn warajk, għalli inti naqra tiring, u fimni għandu raġune, imma xietlu issa li sir taf li għala di? Jara liħ, mux xorta bis, bitċaw, fil-villa. Ġifiri xorta, ma tajtilux naqġo rasu ju għek xej. Insomma, Tugud, tamija, tugud. Issa qoddimek sarċertu klim minn Selwyn għal Mirjam li bejnitna waqqa naqra l-nisa, inti bħala ħabiba kif ħassejtek, hej? Le, jien naqbess għal dak li u ġust. Dak il-ħin ma rajtix ġust, għabatu għattilat. Naf li ħabib tijak, imma kikunx Le, ma som għadax di importanti vera, sowa mitli għattilax. Mbarra għet jarawk nisa, u fuq di ta' minn tammirak, sowa. U jina għattilom ma t tkun fuq raġel u koll. Le, mux veru. Fex mux għax ġas nisa u rġil. Le, ma xet naqbdu mija fuq l-affarijiet li forsi jettu ma nstemawx tajb, imma di kienet waħda mill-momenti fej ħarex laqxej il-karattru tijak u kemm importanti li għamiltu, għax di għalla fċertu klim li mux xira u inti għaftila, u. Għamili għamela, tal-li laċi kal-merja ku fl-axar mill-axar. Kieku inti xkont tagħmel kieku int kont floka? Lo, ħagġa ma noħroġ ma Selwyn. Sorry. Aħna iktar joġobna l-kelb ta' Selwyn, imma insomma. Ħellu l-kelb tijaw, Ħafna. Kuċlu. Ejja, xkont tagħmel? Di għandha ħabta tnessik domanda. Xazgur li lew. Brava, Żgur li le. Jena kont nigran falu wiċċu kieku, sorry, hemmhekk kont nagħmel. Li kieku kellek il-violenza għabmi soluzzjoni. Li kieku kellek tagħmel seminar. Kijonnu jbosslu, Korrajt, forsi. Li kieku kellek, dik violenza ikbar, li kieku kellek tagħmel seminar fuq Love Island. U tkellem lin-nies li deħlin fil-villa sena d-dieħla. Li mikunu l-affarijiet li tgħidilhom biex ma jagħmlux. Biex ma jagħmlux.
Tipprovawx tamlu għal mintom, il-karattru tijak, Uħorġu kif uħarġu kif inhu. Imma eżempju ma taħsibx il-karattru Fittek tiegħek. bil-ħazin tijaw, ma. Eżatt, meta jien, eżempju, inti fil-ħajja reali, mhux suppost tgħid fuq in-nies, imma hija impossibbli li ma tgħidx fuq in-nies. Mux kullħat jgħid fuq kullħat imma. Ejja, ma hemmhekk ħajinstema' fil-ħajja normali ma Imma jinstemax. emmek tinsa, dawn l-affarijiet tinsa. Mela dik wieħed minnhom, mela tgħidux fuq in-nies, xiktar. Tejdu xej fuq il-nis. Eżatt. Temnux dak kollu li taraw. Mhux dak kollu li imma dak in-nies ta' barra. Għax fil-verità naħseb. Għax intom taraw sija, sewa. Mhux hekk. Aħna emmek 24 sija nkunu hemm ġew. Allura, ovvjament, Jidru l-best of, su li jista' jkun mhux ir-realtà kollha u xek. Isma' meta qattu tintredaw fejn l-ajruplan. Vera li telalu lil kijon. Iwa xinti tajt int. L-ajruplan minn wara daru Iwa rajt li għetti, veru. Insomma, Elenja marbaħċ, bla flus. Smajna li għan kampej kellek tiħu biex t-nib. Ela. Xinu l-pjanta Elenja issa, xtiex tagħmel? Illallu. Ovvjament nixtieq nkompli nikber fuq il-make-up, għax dak huwa vera passjoni kbira tiegħi. U anka jġobni ħafna sirtek għandi passjoni kbira dejra għal-radio, għal-media. Tiddeffes issa. Għalit niddeffes issa. Blek tikni kollha tal-avajla. Ħanafżak minn issa għal xiex diħla xina ħosni fid-dover illi jekk ħatta li kax femuk ħażin hemm ġew aħseb wara la tidħol għal da xogħol fej kulħadd jgħid fuq kulħadd u kulħadd jgħira l kulħadd. Ma basta tibqa' inti nek ngħid u tħallihom jgħidu n-nies. Isma' ħajkolli ngħidlek għax għandi confession x'ngħid. Għajdli, qalbi, għajdli. Mela qablek kien hawn kijon. U ltqajt miegħu tajjeb. Ivvajbi ħajna, u ltqajtlu mal-kuġejn. ħanajdlek sot il-kuġejn. Iwa saħna ngħidu. Sinjuri, nala transmission għal u għal orax miex daw mhux affarijiet. Niltaqgħu għada fis-seba, grazzi. U l-kuġejn Ġiljana. Oh, jaħsal taqgħu mal-kuġejn. Dance with me.